Marat ila ħafret li s-seħeb taħħa Maċedonjan ta' 40 sena miex li kkaġunala feriti ħfief u li kawżala biża li se juża l-vjolenza kontrija kif ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest imposti fuqu mill-qorti. L-argument beda meta l-akkużati prepara li kelli s-sieħba u din ma ħadiġ gost kif qalet li kienu fdalijiet. Il-mara talbet li l-qorti presiduta mill-Maġistrat Rachel Montebello twaqqaf il-proċeduri u xedet dwar kif hija tqila b'wild ieħor. Hawn żiedet tgħid li hija temmen li huwa ġie drogat u qalet li m'għandha bżonn nebda protezzjoni mill-qorti. Is-sieħba qalet li n-nista madwarhom ma jriduhomx flimkien u kien għalhekk li qalet li temmen li xi ħadd kien taħt xi sustanzi biex jaġixxi b'dan il-mod, hekk kif hija trid tibqa' miegħu. Hija qalet ukoll li għandhom 3 tfal flimkien filwaqt li qalet li relazzjoni tagħhom issa hija tajba. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Christine Kawki spjegat kif wara żewġ rapporti li għamlet huwa arresta lill-imputat li meta mar jarrestaħ fl-appartament tiegħu huwa kien mas-sieħba. Bekk il-qorti ordnat il-waqfin tal-proċeduri u r-rilax tar-raġel mid-detenzjoni tal-pulizija. Dan filwaqt li ġie ordnat divjet fuq il-pubblikazzjoni ta' isem ir-raġel u l-mara. Id-difiża tmexxiet mill-avukat Francesca Zarb filwaqt li għas-sieħba der l-avukat Andre Borċ.